Bejn 15 u 20 tarbija fis-sena jitwieldu minn ommijiet li jkunu vittmi ta' droga waqt it-tqala tagħhom, b'hekk it-tfal jitwieldu taħt l-effett ta' droga. Madankollu l-ħidma tal-professjonisti fl-isptarijiet tagħna twassal biex b'kura u b'imħabba dawn il-vittmi innoċenti jibdew jgħixu ħajja normali wara biss ftit ġimgħat. Spjega dan it-tabiba Anna Marija Vella li tmexxi s-Substance Misuse Outpatients Unit fl-Isptar San Luqa. Tibda biex tagħmilha ċara li f'din iċ-ċirkustanza l-effetti ma jfissrux vizzju. Nitkellmu fuq drug addiction, rridu nitkellmu fuq żewġ affarijiet. Waħda li jrid ikollok dak ngħidulu l-compulsive behavior li inti tagħmel affarijiet mingħajr ma taħseb u din iktar qawwija minnek mill-ħsieb tiegħek. U l-oħra jrid ikun hemm il-gost li tant hija azzjoni qed tik pjaċir li tibqa' tagħmilha b'mod regolari. Il-baby ma jkollu l-ebda minn da. Il-biża ta' ħafna ommijiet fil-vizzju tkun dik li se joħdulhom it-tfal u jingħataw għal fostering jew jittieħdu f'istitut. It-tabiba Vella saħqet li din il-biża qiegħda tonqos, dan għaliex it-tarbija għandha tibqa' mal-om naturali tagħha u sservi ta' opportunità u motivazzjoni biex il-mara toħroġ il-maternità tagħha u tieqaf mill-vizzju. Dan fl-istess ħin li jaraw li t-tarbija tagħhom tfieq ukoll xi ħaġa li tinvolvi proċess. Nibdew nagħmlu dak ngħidulu charting, ġifieri għandna tabelli apposta fejn nurses u l-midwives huma trejnjati ħafna biex jużawha din iċ-chart u din tibda tmur kull ftit sigħat u timmarka jekk il-baby qed tikbi b'ċertu mod għandha ħajta partikolari, jekk għandix diarrea, jekk ix qed tirremetti, jekk għandix qisha qed tħoss il-bart, jekk hux qed tixxejkja. Kif jibdew jaraw dawn is-sinjali t-tarbija tkun riferuta għall-NPICU fejn hemmhekk tinbdielha l-morfina. Hija mistura li tingħata lit-tarbija u ntuha biżżejjed biex lit-tarbija ma tħoss xejn minn dan. Kif terġa' tiġi stabbli u ngħidu mela din kellha bżonn daqshekk ammont ta' morfina, inżommuha fuq dik id-doża għall-ġurnata jumej u mbagħad nibdew innaqsula. Fi żmien kif għadt 3 ġimgħat 6 ġimgħat it-tarbija ma jkollix iżjed nuqqas tal-opjaċi. Din twassal biex fi żmien ta' 3 jew 6 ġimgħat it-tarbija ma tibqax taħt l-effett ta' droga. Wara li l-om u t-tarbija joħorġu mill-isptar b'mod speċjali sas-sena wara t-twelid tat-tarbija, l-om tkun teħtieġ appoġġ kbir għalhekk jibqgħu jsiru laqgħat ta' spiss u kulħadd jingħata l-appoġġ mixtieq. Filwaqt li għamlita ċara li minn barra droga hemm l-alkoħol u s-sigaretti li saħansitra jista' jkollhom effetti fit-tul, it-tabiba kellha appell ċar. Li mara hija tqila u tuża l-eroina, jalla tuża dal-mument biex hi toħroġ minn il-problema, nassikurawha issib ħafna għajnuna u sosten biex it-tfal tagħha jkunu normali bħat-tfal kollha l-oħra.